F'Lulju li għadda dew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta rekord ta' iżjed minn 1,35,341 passiġġier. Din hija żieda ta' 5.3% fuq Lulju tas-sena l-oħra. Fl-istess xahar, ir-rata tal-okkupanza kienet ta' kważi 90%. Dawn iċ-ċifri huma riflessjoni fost l-oħrajn ta' titjib fil-konnettività tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ma' 109 destinazzjoni. ċifri li kisab TVM News juru li sal-ħar ta' Ġunju ġew telqu minn Malta żjed minn 4,541,000 passiġġier. L-aktar destinazzjoni mfittxija mit-turisti baqgħet l-Italja, segwita minn qrib mir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza u l-Polonja. Aktar minn nofs dawn it-turisti użaw il-linja tal-ajru Ryanair, segwita mill-linja nazzjonali tal-ajru l-KM Malta Airlines, il-Wizz Air, l-EasyJet u l-Lufthansa. F'Ġunju wkoll bdew joperaw minnu lejn Malta 5 linji tal-ajru ġodda, fosthom LOT Polish Airlines, il-Qatar Airways u SAS Scandinavian Airlines. Ma' TVM News, il-manager tas-sigurtà fl-MIA Talita Vella qalet li l-esperjenza tal-passiġġieri tiebed bil-bosta bl-introduzzjoni tas-sistema l-ġdida tal-iskanning li triplat l-effiċjenza fil-proċess. Għandhom metodoloġija algoritma li tgħin biex bażikament ngħinu tidentifika tantu tant aħjar, għax ovvjament iż-żmien dejjem qed javvanza bħala modernità allura tgħin biex nimpruvijaw l-affarijiet. U bekk inkunu qegħdin naqdu l-customer experience mas-sigurtà. Spjegat li f'Ġunju nfetħet sala ġdida li qed tilqa' fiha b'aktar spazju d-Dipartiment tal-Immigrazzjoni għal passiġġieri li jaslu Malta minn pajjiżi li mhumiex fiż-żona Schengen. Aħna qegħdin 500 impjegat, fis-sajf indaħlu wkoll dawk li ngħidulhom summer greeters. Bażikament nagħmlu hekk biex ngħinu l-passiġġier għax kull problema li jkollu l-passiġġier aħna qegħdin hawn biex insolvuha. Hawnhekk, is-Sinjura Vella referit ukoll għal proġett strateġiku li għaddej fl-espansjoni tat-terminal biex l-MIA tkompli tejjeb l-esperjenza tal-passiġġieri.